Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tenna li mhux se tkun qiegħda tiżdied il-load tal-lezzjonijiet jew tal-kwalifiċi għall-allima fid-dawl ta' dak propost brabta mal-pakkett finanzjarju. Il-Ministru qal dan permezz ta' intervent telefoniku waqt il-programm fuq One Radio Sibt il-punt, ippreżentat minn Manuel Mikallef, dan kif bħalissa għaddejjin taħdidiet għal ftehim kollettiv ġdid għall-allima. Ftehim li għalih il-Gvern qiegħed jipproponi li għalliema li jkunu għadhom kemm gradwaw u jitlu fis-sistema edukattiva jibdew b'salarju ta' 36,000 euro. Dan minflok is-26,000 euro li għandhom sa issa u bekk ifisser żieda ta' 10,000 euro. Brabta ma' din iż-żieda l-Ministru Grima rċieva għadd kbir ta' messaġġi minn diversi għalliema li staqsew jekk din iż-żieda hux se tfisser żieda fil-low ta' lezzjonijiet u żieda fil-kwalifiċi. Għal din il-mistoqsija il-Ministru wieġeb mod ċar. Aħna vera ħajkonna iż-żieda tagħna marbuta ma' żidiet fil-load ta' lezzjonijiet li nagħmlu, ma' żidiet fil-kwalifiċi li rridu notjenu. Le, qed ikun ċar ħafna, qed nipproponu żieda b'ħakkitha lil kulħadd. Lil kulħadd. Mod irrelevanti jekk qed ikompli jitħarreġ u mod ċar ħafna li ma jżidx dak li huma il-load. Bekk l-allima se jibqa' jkollhom l-obbligu li jagħmlu s-sistema 24+1 fil-ġimgħa kif qed jagħmlu bħalissa. Fl-intervent jew il-Ministru spjega wkoll id-dettalji brabta mal-allowance li se jingħata lill-edukaturi tal-kindergardens u l-LSCs li jagħmlu 20 sena fil-klassi mal-istudenti. L-allowance tal-KGEs u anke tal-LSCs. Fejn kien hemm għajdut u jiena irċevejt messaġġi u ġejt ikkuntattjat anke minn LSCs u KGEs fejn qalu li vera mill-allowance aħna maħniex ħanoħduha u jiena qed ngħid le. Il-KGEs u l-LSCs għall-ewwel darba fl-istorja tal-pajjiż ħajkunu qed jieħdu dik l-allowance meta jagħtu s-servizz għal aktar minn 20 sena fil-klassijiet tagħna li ma allowance illum kienet biss riservata għat-teachers. Il-Ministru Grima qal li jemmen li hemm irrieda minn daw kollha involuti sabiex dan il-ftehim jiġi magħluq ħalli wieħed jagħti s-serenità neċessarja lill-edukaturi kollha kif ukoll il-ġenituri. Il-Ministru Grima temm jgħid li hu dejjem dispost li jiltaqa' mal-Union tal-Allima l-MUT tant li reġa' estenda stedina biex issir laqgħa oħra. Intant b'reazzjoni għal dak li pruvat penġi l-MUT, il-Ministru Grima appella għal darb'oħra sabiex din il-Union tagħti t-tarif kollu u fatwa lill-membri tagħha. Fil-fatt il-Ministru sostna li fl-ebda mument l-MUT ma tagħmel referenza għall aħħar żewġ laqat li saru din il-ġimgħa stess. U għażiet jgħid li f'każ li l-MUT tonqos milli tagħmel dan u tkompli xedet informazzjoni selettiva li tagħti stampa li mhix reali, allura l-Gvern ma jibqalux għażla ħlief li jippubblika kollox hu. Il-Ministru temm jgħid li meta l-Gvern jippubblika kollox kulħadd se jkun jista' japprezza l-vera fatti.